Hija logħba perikoluża li għaliha qegħdin jaqgħu eluf ta' irġiel madwar id-dinja u pajjiżna mhuwiex eċċezzjoni. Fil-fatt imkejjen fil-korp tal-Pulizija konfermaw ma' One News li kien hemm att ta' rapporti minn persuni li spiċċaw irrikattati wara li waqgħu għat-tentazzjoni li jidħlu f'attività sesswali virtwali ma' persuni li ma jafuhomx. Dan il-fenomenu sar magħruf bħala sextortion u hemm ċirku kbir ta' kriminali b'mod partikolari fil-Filippini illi jmexxuh. John huwa l-isem fittizju li qegħdin nagħtu lil raġel Malti li spiċċa vittma f'din il-logħba fl-aħħar ġimgħat. Għalkemm iħossu imbarazzat tant li prefera li nostru l-identità tiegħu x'saq jitkellem dwar dak li għadda minnu bilan illi jiftaħ għajnejn persuni illi faċilment jispiċċaw vittmi. Jispjega kif beda kollox. Ġetni il-persuna li għandu pon u aċċettajta jien. Wara sija, jien ma kellimtix, wara sija kelmitni għatli ħaj, how are you? U bitkellimni bil-Franċiż, jien ma nifhimx bil-Franċiż. Għamilt il-Google Translate u bejt bl-Ingliż għal-Franċiż. Insomma, għattela x'taħdem. Għatli midwife naħdem, għattela kemm għandek żmien, għatli 25. Min hemm id-diskussjoni komplet iżda ma damitx wisq fuq Facebook għaliex talbitu jżida fuq Skype. Ftit tal-ħin wara qaltlu li ridet tagħmel l-imħabba fuq il-kamera. Għattela mħabba issa fissija u nofsa fil-għodin, għattela l-imħabba fuq il-webcam tagħmilha jiena. U jiena oqgħod li jien xerru l-kamera u jien xejt għal-kamera jien kont bil-piġama dak il-ħin. U jien nara bir-riċipetto. Jispjega kif minn hemm bdiet tinża u talbitu jimmasturba. L-attività baqgħet għaddejja lat ta' minuti sakemm imbagħad ġara dak illi ma stenniex. U fl-aħħar għatat il-video wkoll u għalt li wait. U jiena stennejt u nirċievi video wkoll. U jien nsib li ħanara lila nerġa' bil-wejjex. Insib il-video li rekordjat li, video wkoll ġifieri dak il-ħin jirrekordjaw, ma nafx kif jirrekordjaw jien hemm minni. Min hemm bdew sensiela ta' rikatti li lil John ħasbuh mhux ħażin. Il-flus li talbitu ma kellux u fl-istess ħin ma xtaqx li l-filmat jixxandar kif bdiet tgħeddu hi. Ma stajtx norqod, hemm minni ma stajtx norqod. Jispjega kif meta kellem pulizija qrib tiegħu ma kienx sorpriż għaliex tiegħu ma kienx l-ewwel każ li sema bih. Fid-dawl ta' dan kollu John temm jagħmel appell. Jien nappella biex ma jtuhom sodisfazzjon, joqogħdu attenti ħafna